din il-qawkom għal din il-ħames l ta' l-istagġun il-lum il-ħat 18 tafrar frar 2024 għawek laqa ta' tiġrijiet 10. Kolla rizervati għal zwimel ta' trott organizzata mill-Molta Racing Club għawek ġewa il-kumpless sportiv tal-Molta Equidrom kif edin taraw zwimel tal ewwel tiġrija u ma' allinjati wara l-karotza ta' kidba il-li kienet kolla fuq distanza ta' mil infatti għanna propju seba tiġrijiet kollha fuq distanza ta' mil f'dina il-laqa tal-lu, mbata għanna t t-ġrijiet li juma parti mill-assigura Gold Championship fejn emmek serna għaddu għal-fazi ta' semifinali għal-kampjonat ta' Zwimel tal-klassi Gold biġawek, induru l-ura għal-dini t-ġrija, t-ġrija tal-klassi Bronze għal-Zwimel għatma rebħu ġewa pajizna bil numru 1 fenja brik 2 divin de Monso, 3 bumbum beker 4 dollar esteller 5 sahjun, 6 ip Oprenardier bnumru 7 ekwater Mozan 8 ġeni l bnumru 10 kaporal dellari Ungenti ti jo b'numru 12, Muni. Għadin naraw il-bidu tajjep emmek il-li kellu il zimel misju mill-proprietarju ti Sandro Kutajer emmek propju il-numru 8 ġeni l-lulu li mur u jihu il-kmant minn dak il-li juhu ħajjun infatti edin naraw il-Marko Debono fit-tini pozizjoni wara d-dar il-lider un bat edin javvan zawzimmel oħrajn fostom dollar Esterel kifu kol dak li juwa muni għawek f'din il-fazi tal-tġrija fadal madwar elf metru għatmiem propju fuq u d-diem inkomplu naraw emmek li dak li juwa lullu attak fuq et jasal min munil qed il-ħaq għawek ma dan il-zimel tal-li jinn xilu fit-tini pozizjoni minn dak li juwa għun li issa jitlef postu tilet postu la nestere li kompli segwi f-dik li il-raba pozizjoni jemmek għal dak li juwa Roswald higri kif dawni zmi ma lissa et jaffrontaw l-ħar 600 metru, metru ta' dine il-tijġrija dak li Dejjem il żimel ġenilu l-li il għandu il-vantaġġ minn propju il-Zimel il insab fit pozizjoni Muni li issa hija ukoll jibda l-attak għawek fuq il-lider ta' tiġrija Mark Mifsut veloċi jemmek ma' l-naħa ta' barra jenexilu jihu kol il-kmant f'din il-fazi ta' tiġrija me ta' jgħat itella l-veloċi ta' konungent kol tira rodni għat jemmek jieti għala minn ma' l-naħa rejl biex jibda u kol l-assalt finali tijaw ma' dawn ti-lines l-oħrajn minn għara fostom u kol għanna l Konungentiti, eti aktar veloċi fi dritta finali minn ekwa termozan, konungentiti u rodni għatta u għek morru fuq u ddim rodni u propju u konungentiti illi joħroġ rebbieħ minn li huwa ekwa termozan ta' xeris farruġa il-ġerrej u propju ċempjin tal-sena 2023 illi johroċe rebbieħ u il driver ta' taħt il-25 sena. Propju tal-istess sena 2023, mela la Rodnigat bil-sprint finali fl aħar 250 metru n għala minn mannaħat arre li permesta konung entiti u tela sprint sabieħ wara sabet spazju xeris farruġa u permessa Ekwater Mozan ir-neċina t-laħħa fit-tini post minn dawk li marġeni l-lu uħun illi d-dominaw it-tiġrija fl-ewel fazijiet taħħa u n-eċimi għom salvaw it raba post għal-jom. عجبني ما نفرح لك فتحت البروغرام تاع اللوم براب هاب دان الزيمه اللي كنا دوما ريجسترا لبدا راب هاب بحال ما كانوا كل الزويمه اللي كان نافدين التجريه نمرو 11 في تجريه تاع 1640 متر برو ما كانش وي هات فافوريفولي لو زفت تجريه 1000 الزيمه اه, الجزائر و كنا دونا ارا بازان بنيلو جوف U zimmer ħadam, xart-ġrija mela tajba ħat-tieni, u għattillum jek ma' konx il għandi għandħi ċasat-ġrija. Pero 1640 metru jikollok numru 11, ma' naħsibxie li, għal-kemż-zimmer kien għati b'dabħala favorita solut. Jekke l-numru muwara, xortama konxiet l-instanirba ħina u s-sjera l-axar elf, imma un-bott dini l-axar 500 fid dritt finali rajna l Xeris farruġa b għator Mazum tinżel dritt verament veloċi fej u koll daħlet ħafna tijak. Eja ta' mes u koll fl ħar għamena finisġ sabiħet njel jahna. Wekka d-dajna għal diklija -tini tal tini fil l tini t tal-program, t-tini t-ġrija sertuhodna fil-klassi Silver wekke fejn bin-numru 1 għanna l-dakliwa Forever Eyes, Tnejn Gitano defelin bin-numru 3 għosse fredano, 4 daragjuġi bin-numru 5 donezak, 6 fangjo madrik, 7 barra minn-numru 8 emerod ġiġi bin-numru 9 envje 10 kobi s-seleb, 11 akir bajbrid bin-numru 12. Vasterbo. Kobera wek. bidu uffiċjali għal-din l tiġrija bidu tajja għal-darag aktar il-barra minnu kol veloċi għanna. Zimel iħor il-għati prova jihu il-kmant minn għant l-istess darag juġib il-numru 7 ta' barra minn għara dawn kobi s-seleb il-li -e mittini fil-lira imur mill-ewel fittini post wara dar darag -dar Don donezak fil-raba pozizjoni minn Forever Ice u fanġo Madrig segum mbaħt en vjë u zwimel oħrajn fostom ġitano de felin jadin jiprufaw isibu il-pozizjonijiet taħħom din il-fazi tal-tiġri jadin naraw dejjem l-darag iġip li jad iwassal l-dawn il-parteċipanti għall-axar 1000 metru taħħom minn dak li juwa kobi s-celebre wara mbaħt baramin mal-naħa tabara din id-debba segwita minn naħa taħħa mizzi taredent magro donezak li jad jinsab fil-raba pozizjoni ma forever eyes ta' ta' il Barbara sissa mal-naħa ta' rejl segwu f'dik l-ordin bat kifedna Envio u zvimel Foston oħrajn foslom fanġo Madrik u dak li huwa emmek il-Zimel Gitano de Felin kif issa da' Zimel daħlu fl 600 metru ta' din il-tiġrija dara għiġip ta' pressjoni minn dak li huwa il-Zimel emmek debba anzi barra minn li tkompli ta' l pressjoni emmek għal-Klint Gauċi man-naħa ta' barati għaw kobi s-seleb don eżak Tèk, finali tijaw u kol jitla tlita fuq n naħda barra f'din il-fazi tal-tiġrija u meta fadan madwar 300 metru għatmiem, Darag juġib minn Don Ezak, Kobi Celebrity Prova, jisib l-spazju li stess et Forever Ice li se li kollu erba fuq n naħda barra f'din il-fazi tal-tiġrija me kikollu f'tita diffikulta u għad Don Ezak li jimur fuq u dim minn Darag juġib Kobi Celebrity jibqa wara dawn minn Envio me lil Don li jider se indirizzat magro għawek għal Donezak dak li huwa Kobi Seleb fettine i pozizjoni jemmek segwite minn envju u Dalag Juġip jala umbat fdik il-raba pozizjoni biex ed kif edin taraw sinjuri kena tiġrija veloċ immens oħra wara l ewwel tiġrija għal et medja ta' minuta 13.8 għal zimel tal-klassi bronz din tal-klassi silver deru koll il-li kienet wahda veloċi immens nistennew ovjament aktar tard dak li huwa il-ħin uffiċjali pero donezza kien eċriati sprint sabiħ li raħemur fuq u d u joħroċ rebbiħ minn kobi selebr Envio u Daragju Jeep. Nis-sucċess ta' Donnezak nifirhulek Redent, t li l-rajnik tibda t wara l-karotza, ħat-pozizjoni fi fil-fat wara l bidu uffiċjali, wara Daragju Jeep, kif u barra Baramin, u għanki kobbi s-seleb sure per għombat dritta finali kif rajt il-Daragju Jeep t

Don iżak ġej minn suċċess fl-istaġun li għadda, ovvijament għadna fil-bidu ta' dan l-istaġun, pero l-indikazzjoni huma ma' pozittivi u kolla li għadda. Għazim għal b saħtu, konsistenti, dajem jgħati xoħlu, jgħamil semu, għallu fidej su sorraġus jgħipraparna, jgħipraparna, għannan suħu. l-ekukolla l-darbu nibdaw kol dik li hija tiġrija numru 3 għal żwiemel tal-klassi Gold allinjati wara l-karozza ta' 10 parteċipanti fejn bin numru wieħed hemm kumba kuki tnejn Emil Duvar, min numru 3 Gabin Selwa bil-numru 4 mbagħad insibu lil dak li huwa Gringo Boko 5 El 6 id-debuttant Exotic Jet bil-numru 7 Excellentissim mbagħad it-8 insibu lil dak li huwa Barrio Joslen, Disak klemer u 10 Byron ukoll u kol debuttant f'dina l-okkazjoni biex bekk jifedin intaraw f'din il-fazi ta' bikrija tal-tiġrija għanna il-bidu tajje pal dak li kien il-numru 3 Gabin Selwa li flimkien ma' redent magro nesċilu jaħtaf il-kmant nista' għek ta' din il-tiġrija fil-parti bikrija ta' xamanna ħata baratijaw tibda mill ewwel però l-sfida ta' dak li huwa il-zimel excellentissim emmek propju zimel excellentissim li issa għetin nesċilu emure propju fuq u dim dawn tila tajjeb Iron Deġinaj, debuttant ta' Charles De li għet javvanza għalissa fil-mikxuf biex din il-fazi ta' l din din inkomplu naraw li l-dawn il-parteċipanti jissa tilajna l-axar 900 metru tal tiġrija ta' xoma għek fuq u dim dejjem eksenantissim minn dak li juwa propju Gabin Selwa, Iron Deġinaj għet jamel il-pressjoni mal naħa ta' barra tal-lider għek wara għara ħjara l-exotic jet ta' Rodnigat fil-debutija palissa lissa fil-raba pozizjoni min Gringo Boko ma naħata e ta' dan un bat avvanza emmek il-zimel bil-numru disa klemer ta' Paul li Palissa tila veloċi emmek il-laħa fi tiret t-pozizjoni jekki fajr indeġinej jirnexilu imuri fuq u di minn listess ekselantissi emmek kif dan izvimel edin gurva finali għanna dejjem l-ajr indeġinej minn dak li klemer ta' Paul Gania un bat isegwi emmek el-ksotik jet minn dak li wa emmek emmill duvar prova Kaw kol gringo boko, tlita fuq naħda barra l-spazju, manna naħta l-gabin selwa meta ta' fuq u dim, għajrin deġinej nistan għajdu għek għandu vantax notevoli f'din il-fasa t fadallu 200 metru għatmim, u għajrin deġinej ta' ċans de ġorġa u għek li del din il-rebħa fil-debut tija u ġewa pajizna għanna li għek li l-għajrin deġinej, għajrin deġinej fil t Rizervata Zwimer tal-klassi gold minn Emil Duval li bl-sprint finali tija u nesċiru fit-tini pozizjoni minn Exotic Jet, debuttant li il kellu wirja pozittiva jala fit-tielet post minn dak li huwa Gabin Selwa, repa sabiħa pero għal Iron de Ginejn, staw najdu biljet ta' għwek ta' wasla, sabiħa ħafna għal dani iż Iron de Ginejn li bil-sprint sabiħ fl-axar 640 metru staw najdu in irne xilu imur fil-kmant u joħroċ rebbie minnajr ebda diffikultaf din it-tijġrija rizervata għal tal-klassi Gold. Nifraħlek għal din il zimel debuttant kienet jamel l-ewel tiġrija tijaw fostna pero distanza kienet dikta 1640 metru distanza forse u kolankizm franċiżi franċizi u daqsa kim dorijin li u kellek u kol numru min wara. Zimel għamal tajep enormi, għassajt li għandim il-tijġrija, imman numru bada jqtali naqra għalbi. Kont laki u kelli zimel jibda għoddimi u għad posti tajep. Zimil ġdijt, kif għattinti, kon deġa ħaddimtu xtarat jew sank il-potenzjal f'din il-kategorija meta nafu il-kategorija gold, hija kategorija u kol wahda mill-libsin, eżat taħt il-klassi premier, specialment meta jessaw niġu għad distanzi ktar twal. distanza ma ma Mil ma tammiex, ma ma tammiex, ma li ma jider l-templiċi enormi, għaldi l-klassi jider tajab ħafna. għal darbohra il-bidu ta' li il-raba' tiġrija al-Zwimel tal-klassi gold u hekk kif qegħdin naraw propju f'din il-fażi ta' tiġrija żwiemel qegħdin jinsabu għall-linjati wara l-karozza ta' tluq wara diġà kellna call fall star din it-tiġrija minnumru wieħed hawnhekk insibu debutant Mama Needs His Money tnejn endwa bin numru ta Diego Dukudu bin numru erba Secret Snap ħamsa Vincent Ass seba' Amidek bin numru tminja Felicio Du Jo Max As, għanna l-skuzawni dissa Falkon de Vandel bin l-numru 10 ġado 11. Dinamit Life għawek, bidu uffiċjali għal-dini tiġrija, bidu tajjeb emmek għal-Diego Dukudu manna ħata ġewa tijaw entwa ġesper, unbat għanna u koll il-bidu tajib ta' Vincent Ass, u dak li juwa mekk il-debba Secret Snap, kif dan nizvimal jisibu il-pozizjoniet ta'ħom fl-ewel erba pozizjoniet ta' dini t Diego Dukudu li jatandu il-vantaċ minn Vincent As. Mbagħad um Antoine Jesper segwit man baratijaw minn dak li debba Secret Snap din min-naħa tagħha tara warahom hemmhekk Felicio Du Joe Max li man-naħata ġewwa tiegħu issib lil biex mbagħad um vdika l-ordni għanna lil l-oħrajn pal manna l Dinamit Life Falko Du Vandel hemmhekk u um insibu l Ami dek l-Irland biex bekk din il-fazi tal-tiġrija din naraw dejjem il-li demmek l zimel Diego Dukudu li kien l-aktar veloċi mal-karotza tatlu mal-naħat abaratija bif għedin Vincent Tassi li jissa jitħol ta' diffikulta u bekk jabbanduna din il-tiġrija għati spazju li zimel ta' waraħi debba secret snap li issa tkuni li ta' vicina il-lider tal-tiġrija Diego Dukudu għent spera għandu bżon l-spazju ma' naħata arrejle mekk għal-xerise farruġa Alicio, Dujo Max u Ġadoli u kolladu du maħela xej sa din il-fazi tal-tiġrija Falko du Vandel emmek ma madwar il-sit pozizjoni minn dak li juwa dinamit kif tiġrija daħlet fil-offol taħħa laħar 400 metru Diego du dejem aktar taħt pressjoni ta' dikrija Secret Snap li saħt jti prova tiħu il-kman ta' din tiġrija Falko Vandel u Felicio Dujo Max u mażumma duru erba Mek il-naħa kif dan daħlu fil-dritta finali il-Diego Dukudu, taħt l-attak ta' Felicio Dujo Maxi Simpli Spazio issa entwa ġesper kifu kol ċado entwa ġesper u għemek Felicio Dujo Maxi attakaw lil Diego Dukudu u għemek entwa ġesper li marfo u dim entwa ġesper minn Diego Dukudu u matrajna Mek lil Falco Duvandel jalla fittijat pozizjoni biftit minn Felicio Dujo Maxi u għemek rebħa għal xeris farru ġawara it-tini post li kella fl-ewel tal-ġurnata issa inesċila issi bil stawna id-wek fl-axar 200 metru għal-zimmel taħħa entwa twa li kien għati segwi tajjab mal-naħat tar rejl finalment ikkunu l-johro b'tul mill-lider ta' t-tiġrija Diego Tugudu Falco Devandel u Felicio Dġaw Max. u ta' din rebħa biex jiraq l-ewel et-tanni tiġi minnantin n-nannu Andrew, illi minn ardubju u koll persuna bħal missire kandre warajku koll, f'dak li huwa preparazzjoni biex wasaltu koll sa' fej wasal sissa fil-kariratija. Kent għax esper l-ewel rebħa għal din s-sena bi sprint tajjeb, specialment u lejn l-axar metri ta' t-tġri, jabbidu tajjeb war il-karotza, rajnik fit-telet post għal-diversi metri, fostu rajn war diego Dukudu għajt istenna l-ħin u portun biex tattakka fl-axar. Eja, li mal-for starts. Meċ laħan n-għara, ma s-sibna għara Ekku s-sibna għara ftuħu biex tattakka fl-axar, fil-fat għadam il-mistoqsijiet tijaj kienet setkun, kema fetwa kelli din it-tġgħar kien ħaj kolla żewġ pol starts fil-fat. Il-for starts. Idej ħafna. Ekku, jgħandu l-fortuna kif għetaj t-inti u kol meta Xeris, laħar mistoqsija bidu ta' staġun ġdijt, u rebħit u l-pjazzamenti u kol għal-xeris farru ġamuġetjon, su. jonsu. Ejwa, ċajk l-nannu għal-mistiri u. Proseċer. il tal-programma li għan il-ritornaw fil-klassi silver fejna wek edin naraw propju li l-dawn il 12 il-parteċipant bil-numru iħed ġadur xugartin gwarda trita il-debuttant love your choice erba donatello kili bil-numru ħamsa debuttanta uħraf din il fler Margherit bil-numru 6 ta' Demon Brun seba fanfaron de xenu bil-numru 8 Elton Magic e Dissa Elegant Frost 10 Kwenka 11 Poesi Kloster 12 Elios Noe awek bidu uffiċjali għal din il-tiġrija bidu tajjeb emek għal parteċipanti kolla fost l-aktar veloċi emek għattu Demon Brun zimel ta' Rodmigat li tluq flimkien ma' dawk li juma eldin maġik u fanfaron xenu minnaħat ta' barra ma' naħta ġewa. Ġador xugar u koll bi tluq dar il-lider għawek fl-ewel fazijiet ta' din il-tiġrija biex kif fedin taraw. Tiġrija li bdiet nota nistaw najdu għek veloċi għal dak li huwa il-zimel għatu de il li barra barati għandhom il-lewa il presjoni ta' Elton Maġi għi ġador xugar emmek segwi fil-pocket ta' l-leader minn dak li propju il-zimel ta' Clifferti kalli Donatello, kili un vdika l-ordni zimel uħrajn komplu emmek propju għanna il-zimel emmek ta' Paul Gallia manna għata elegant frost manna għata baratija għandu l-fanfaron deċen emmek tala il gruppe ta' uddim nistaw najdu ekta da' u s-sebat t zimel wara jom iħatina għat emmek love your choice fid debut tijaw għal dak li juwa għetjen, farru ġamba ti komplu ti lajn zvimel l-ohrajna mek mill-naħata għara il-vantaċ u dak ta' tull għal zimel propju ta' Rodni għat awekana għana l-għatu demon li komplu ti din f'din il-fazi ta' l meta ta' issa edin naraw il-daw zvimel l-abdu il 500 metru għat mim ta' din il tiġrija batu demon brun dejjem fuqoddim minn dak li ju għammek Donatello Kilium bat ġador sugar, fanfaron deċenu, għandu bżon li spazju, Paul Galia, jider li għandu ħafna rizorsi f'din il-fazat t-ġrija, pero lebda spazju biex jasprimi l-potenzjal ta' Elegant Frost, ma' ħata barra t-prova toħroċu kol, gwarda, biex t l-avvanza ħafuqoddim, għanna li l-Atude Monbru, n Elegant Frost għed javvanza l-aktar veloċi ma' l-naħatarri l-aktar l-barra ġador sugar mek, pero t del għal nu għatu Brun nil il-vantaċ mek finalment min dawk li juma ġador xugar un batrajna l Elegant Frost u gwarda li talaq firaba pozizjoni bl sprint finali taħħaret u wekkal dan izimel għatu Demon Brun taħt il-gwida ta' Rodney Gatt il-li ritorna u koll għal rreb għal darboħra fil-program taħna għawek għatude mombrun illi il-lidja mill bidu salaħħar din il tiġrija u bekk għar il sanajdu għek faċilita u koll zewġ turiet il minn ġador xugar Elegant Frost u Guarda. <benefiteza> Radni، ما نفرح لك على تين ربحتني واحدة وكلالك في البرنامج تعلم، ده زميل على طول ده من برم نستأنى إيدوك إن زميل اللي دبوطه ما في كلاس بريمير ما إنما نرى أوحى تلاونة كسمته ينافس في الفات، إسا نزل في كلاس سيلفر وفورسي وكل ما يستكون كومبيتيتيف متان كيف لخارج تجري رأني هيس بتشوفت إلى بست. يا زميل. naqsulu l-punti kol fl-axar s-sena u nizaf il-klassi silver. Kelli fi, dix kellu n-għoddim, forsi ma' xoħli xafna. Nistana għamil t-ġabjax, u għekkin. ċorta jkollok dejjem il-riskju ta' ċertu zwimel li forsi u d meta jġu għall-attakki ta' zwimel uħra iċedu Nafu u koll li mux zwimel kolla jħidu pjaċir jġru fuq il

għawek tibda dik li hija l tiġrija, waħda minn tliet tiġrijiet l-aktar importanti fil-programm ta' l-UMA, Wekka għalix dawn huma il-tlet semifinali il-li ser jibdew propju wissa l-assikura Championship għal zvimel tal-klassi Gold fejn għawek għanna bil numru għed il-Classic Durzi 2 Firejack devjet Deviat 3 Elorn bil numru 4 bamba tensibu lil dak li juwa Defi Oraj bil numru 5 għanna lil Fair Play Du Vivier 6 xemsa għveda għej 7 Quite Ewood bil numru 8 għadżar of the Gets disa Dream Tour għu 10 bala din 11 comeback 12 Moon Zappa għek bidu uffiċalita dini 12 il-parteċipant 4 minnum jaqtaw il-biljetta tagħhom illum għal finali tal-assikura Championship għal żwiemel tal-Classic Gold, bidu tajjeb għal dakli fair play du Vivier tal Ludovic Gigo dan iż-żimel pjuttos ġdiġ ġewwa pajjiżna jnexilu jieħu il-kmant t-ġrija minn Defi Oraġu bat Classic Durzi u Dream Turgol jħorġu għemmek tajjeb fl erba pozizjoniet mal l-naħat tar-rejl me ta' barra jibda l-avvanz għemmek, t-nejn fuq barra fil xuf ta' dak li huwa kwajt iwod li prova ma' dawn ta' u d-dim tella l-xemsak veda ke kifu kol għemmek għanna l-dak huwa il Zimel il-barra din durajna rillu misju minn baldakino minn naħat tawara u kol jitla movement għemmek debba mund zapallu misju għa fl-assenza ta' ġezmar Paul Gall jemmek li nexilu imur fuq naħda barra fuq il-filmik xuf fuq u d-dime. Nistaw najdu għek t-ġrija xiftit għal jef din il-fazi għawek għal dak li juwa fair play du vivjeli li zom ma dwar t-lettu li minn defi ora ġu li jissa biħ rodni għad e jala l-spazju minn wara dar il-lider ovjament biex jevita il-izwima l-ohrajn jatuħ attakki f'din il-fazi ta' t-ġrija meta kifrajtu din il kienet fuq distanza ta' 140 metru bħal ma kien dejjem dan il-kampjonat wissa jissa naraw lil down il-parteċipanti. Serina Lahar, għall metro metru ta' din it Play u għaffer plejdu minn defi u raġu, mun id-zappa insibu għemmek l-klassik durzi ma l-naħda u għandu Permessa dream, si bu -bu mek, l Dreamer Turgo, insibu mbaħt f'dik għal-ordni għemmek zwim għal-ohrajn għedin jiprovaw u orbu u jizommu il-pass ma ta' dima fostom għanna mek l-Elorn li għal jistajin sa' insa, madwar is sette pozizjoni biex mek din il-fazi ta' l fadal madwar 600 metru għatmim fuq u fair play du i kompli bil-vantaċ minn id-defi u rraġunja m'għeddejja għandu zewċe u li jivvantaġġ għan-niżimel il lidja samil-bidu ta' diniti ġrija, issa id naraw rawa li defi orraġe inaqas id-distak mimm mażimel ta' odimu fair play do Vivier għal-tulbis, defi orraġe sissa, rodni għata du jgħati dar il leader kif jirġa jirrispondi fair play do Vivier għal-danna l-attak, classic dursi fit-tirat pozizjoni minn Elorn u mune zappa mek minn Drin Turbo kif u koll, dak li kif dan zimel daħlu fi dritta finali, jibda l-attak ta' defi orraġe fuq il-zimel fair play do Vivier, defi orraġe għet jinaxilu. Mur fuq u dim għal darboħra iż ta' Rodni għata, għek jider ser johro rebbieħ jarrebħa sabiħa għawek għal Defi minn du Vivier un bat l Durzi u Elorn rebħa il l għal dan is żimel li forma impeccabli fl-axħar ħarġi tijaw ġewa pajjiz dan istawnajdu għek dan is defi Ora li reġa sa' fuq u emmek li l-Rodni għattu jinexilu kol johroċ rebbi awek f'din l-ewel semifinali minn t-lita il-lijanna l-lum f'la sigura championship awek rebħa zewċ piazzamenti f'ittini post u rebħa uħra fl derittijaw għawek ġewa ġewwa defi u bla dubju ta' xej zimel fil-forma u nistaw id detentur detenturu kol ta' prestazzjonijiet pozittivi fl axar wirjiet tijaw, wirjiet il-li jasperaw tajjeb għal dikrija il-finali ta' ġimatejn oħra. Għaddejna u koll għawnek ta' Rodni Gat, minn għardubi u kontentu sodisfat, għara il-rebħaw koll li għadek kemma kustajt permetz ta' defi oraġel u il-rebħaw koll tal istaġun għal dan iż-żimel, pero minna għdubju importanti. Meta u għed jis li waslet f-semifinali, t-ġrija rodni li rajnik tibda tajjeb iż-żom l pozizjoni għal parti twila ta' distanza t-istenna minn jina li ħor u li iż li kien u Fair play du bivjer innaqas il-pass u ta' takax. Iż-żimel kalli fidi fi imma għed t-ġrija t L-ħar t-ġrija mela tajba sa' għosidu, ħattini kien kumma l-ewel erba t-nisna għamil t-ġrija bieħ, ma jgħalax dejjem li s fil-bidu, l-lum kien dik id-darba li għala. Kont ma l-ewel t-nej, t-tini u jħed, tissa għandi ċans gbira t-ġrija. Kumbat ovvjament kol kif sena ninnu taw fil-dritta finali l-sprint li kellek u kol li janki kif rajt l-fair play du Fina qasmi l-pass d long tħalt inti? Fuq l-erba mija mbatet nissan l-erba. Għod nil-axar mistoqsija jonqos bis il-finali jissa l-defi u jirbaħ din il semifinali finali minna konfidenti u koll jissa u għandu jkun fil-finali li jkun protagonista l-inqas. Zimmer għatni għosom xadu, ma zimmer għandu jikun tajja pali għal-final. Għosiet għod. Thank you. fuq distanza tal-2140 metru bħal dik ta' it-tieni semifinali minn tlieta għall-assikura Championship dejjem riservat l żwiemel tal-Klassi Gold l-ewwel kampjonat fil-sena nistgħu id-wek ta' tiġrijiet hawnhekk organizzati mill-Malta Racing Club qegħdin naraw 12 il-parteċipanti ieħor jessiltu għall-erba' pożizzjonijiet li għom pozizjoni għammek fil-finali bil numru wieħed Shining Armor 2 Viking Stop Line 3 Fighter Dancer 4 Zidan DDI -E. bil-numru 5 Flash Desela Sitta Liem dama, Sebat, Pardron Kloster, Binu Rotminja, Boston Wiesel, Binu Mru Anna Lil Etna, Dulupin, Ashra Bisset, 11 Filustar, Utnax, Kokka Sienna, Wek, Bidu Tajjeb, Aldak Riwa Dana, Lina Xiri Juhul Kmant, Immediatamenta Wek, Fil Bidu Dardin, Tijrija Segwit, Millewel Min Fighter Dance, Li Mure, Warak, Umbat Anna, Lil David luni Li Permesta, Flash, deseland Land, Lina Xiri Juhul Kmant, Dini Tijrija, Issa, Ujala, Mal, Naha Tarrejlu, l-li emur fuq u d minn dak li juwa il-zim l-lijem d-dana mannaħata barra issa għedin juorbuż bim għal kif il-ritmu nistawna id-wek ta' din t kalma ikkalma xiftejt f'dan il-fazijiet bikrin taħħa għedin naraw il-pero l-flash desalandi zom il-kvant minn dak li juwa padron cluster issa mannaħata barra fil-mikshuf aktar il-barra minnu t fuq mannaħata barra f'din il-fazi fil ustar għal-dilling għat għed jiprofa javvanza għawek leaders ta' din il-tġrija biex kif għedin naraw din il-fazi għanna dejjem l dawn il-parteċipanti li t-najn dejjem f'din l ordni għawek fejn fuq u jibqa dejjem dak li għu flash desen pressjoni ma naħta minn zwimel il-li għedin jiddefendu postom, fostom, padron, kloster u t-lita fuq naħta barra l-filu star Wara dar il lider li Dan mek segwite minn naħti minn dak li mek fighter dancer issa t-lita fuq naħta barra, erba fuq baranzi, Boston Wise li attakka għawek fil-dritt ta' dimna biex jina xilu u imur 2 fuq naħta barra fil-mikxuf ma dak li juwa emmek zimmer flash desaland t-tġrija il-żammet ritz munitza un id-duqtajb il-triq kolla taħħa fuq edin n-komplu naraw emmek li l-flash desaland taħt l-attak dak li juwa Boston Wise L umbat għanna fdika l-ordni emmek zvima l edin komplu javvanzaw għawek fdina l-ordni fejn n-sibu li li jimdana li spazju biex jkompli bl-attakki aktar ma din il-tġrija diħla l fazijiet taħħa, e kif dawn is żimel għedin jorbu l-axħar 500 metru propju jissa. Fuq u Diem dejjem, flash deselan, demek, kizom il-kmant minn dak li huwa Boston Wiesel, l-umbat li jimdana, manna barra għet jorob, zidan Di, manna ġewa għet jisib l-spazju, Vikings top line, jisegwi u koll għanna fighter Dancer, segwi u koll dawn minn B-Set, e kif dawn iż deħlin, fi finali, flash deselan, dirne xilu, jirrespingi l-attakki ta' kullħat sa' issa, għal fi dritta finali, 200 metru, kom defended min tijaw li jimdana li li jġri għara xsa li jġri għara li jimdana għet jimnexin u li jimdana mek minn dak li juma mek ma l-naħta barra kokastjen li s-għet battini pozizjoni għawek kokastjen u li jimdana għawek flakħar ta' dini ikun forsi kokastjen li bil-kem kem rajt jattakka naħta barra li juħroġ veloċ immensu jaqbat li li fuq il-linja finali u bek juħroġ lebbi jizzimel ta' Noel Baldakino, bnof stool il-vantaċ tijaw minn dak li juwa Liem d-dana jissiltu għattilet u rraba post kena l-dakli mek Shining Armor u Flash Desseland il għara tiġrija kuraġu u zammen si n-eċilu kol jiddefendi il-raba post, repħam il-lisbaħawek, dirittini semifinali għal kokassien il-Zimel il Messju minn Noel Baldakino, rebbi għoddim li dana Shining Armor u Flash Desseland. din il-rebħa naħseb fil t tiġrija kontet taħseb li laqqas biss serta di rajnik maqtuħ kompletament fitluq f'tiġrija meta tkun tkunħat ikun qed jipprova jekk jakkwista wieħed mill-erba' postijiet naħseb tibda taqta naqra Kelli l-ar numru il barra użi ma naqra naqra slow fil-bidu. Ħadd ġibtu ħarira, żbalanċali ħarira għadli mbagħad mix qed mhix ħanirbaħ, qas ħanħosem. الكبيرو في الفات ديكي داك الهين تاي تسمى كلوش في تجريا كومبتتيفا بها الدين متوقع كنم زويمل اللي فرصة انك كنو اكتاري كواتاتي الربح من دان الزيمل برو عملت تجريا فيرامنت تاي بابيخ في لما بارتي كنت اتر رياليزا اللي تستا تكواليفكا وفرصة انك تربح حسيتو بصحتو زيمل I pali t-jelek għanir bazgu jina għandu. No <music> għawek titla it-tmin tiġrija it-tielet u l-aħħar semifinali mill-Assigura Championship, kampjonat li sissa tana żewġ semifinali mill-Lisbaħ naddu għal din li propju l-aħħar Wahda minn tlet semifinali biex bekk il-12 il-parteċipant jina du għawek għal-dikrija il-finali ta' ġimma ta' bin numru wieħed għawek għan l-Kerdelub, 2 Max Smiley, 3 Dreams Happen, 4 Hope You Step on Elego, 5 Cruise, 6 Concerto Star bin numru 7, bat insibu l dambart 8 Durga del Valerin, 9 Anna l-Dakri Kristal Piergi, 10 Epifan, 11 Vanji Hansko, 12 Durfan għawek bidu uffiċjali ta' din il-TG għedin għaw il-bidu ta' jibemmek għal-Dreams Happen kif ukoll hope you step on elego ikun hope you step on a ta' il-baldakino li nexilu jmuri fuq u dim minn dreams happen il-lum tinsab misju għamin klif vertikal leja fl-ħarderi taħħa kienet ukoll misju għamin ġereja differenti din id-debba dreams happen wara għamur u bat kerdelup ta' l-ora frendo il-li bħalissa tinsa pemmek fiti l pozizjoni din segwita minn kruz sissa maqbuċi ftejte filmik xuf emmek Paul Gallia billi zimel durfan jithol mal-naħa tarrejl emmek f'il-raba pozizjoni mal-naħa ta' ġewwa mbat wara għandu l-danbar li aktar il barra minnu jissip emmek l-mek smajli jumbat z-zvime l-oħrajn il komplu ikomplu fostom għanna emmek u koll dawk li il-parteċipanti vangi skans Scott kifu ukoll il-zimene Mek ta' xerise farruġa propju durga de Valerin u dim l ħar pozizjonat emmek fejn għanna l-epifan. Dawn nizmima li duru għawek għal darboħra fi dritta u dimna għaddew l elf metru mid distanza ta' 2140 metru għal dawn il parteċipanti e għet iżom pace tajje Hope you step on an ego illum minn għu il balda kino li kompri emmek javvanza fil-lead ta' din il-tijġrija minn dak li dreams happen emmek li zom dejjem il pocket ta' għaraħum bat manna barra ta' Per mezza eh, cruz li compli e segue per le tirate posizioni a mecca filmic shove ora da il-zimel Max Smiley, un um bat ma naħda ġewati għaw dan għandu l-ker delu, pe kif ħafna ġereja edini tolbu l-zimel taħħom -um sabbi biex zidu il-pass, kif hope you step on -e l-ego edi -ah prova jiddistakka l-avversarji ta' prova jiprofa jevita attakki għawek -ja kruċjali f'dawn l-axar 500 metru ta' din il-tiġri għaw, hope you step on -e l-ego il-li ma jistajqla bxej minn għaraħ -ah l-dreams happen li -ld -ha tkompli il-segwi minn ebda diffikultar, kli fertikalleja, Cruz ma ta barra, mbat Max Smiley għanna l-ker

il li jitlu ras imbras fuq il-ġister, jisalva postu għemmek fil-raba pozizjoni il-zimel ta' kliferti kalleja, propju dreams happen i debba dreams happen i debba. I li dafta i, bil-raba post u d-dim, durfan, kif dawn izmin ma nisanajdu għek kellom tiġrija oħra mill-izbaħ għawda l-aktar, rod migat per ta' dak li juwa, mekk smajli li kien nisanajdu għek parkjat għara zimel fil-mikxuf, tulli triq li l-sprint tijaw taħrebħa għek propju f'din il-tiġrija għal Max Mai li dinija u koll tini rebħa ġewa pajizna jaddi u koll il-sewi propju ta' solitu tijaw Pol Galia fejn dan i kollu jikkontenta għus probabli bittini pozizjoni permess ta' zimel Cruz. Pol ta' dan il-nofs ta' nar għal Rodney Gatt il-li jersa' posna u koll Rodney jaddi najdu t-tilet suċestijak lum Sissa, ovvijament, ma dan il nofs stanag minn ardubju, 9 stanag ta' jiebfermu kollal għad barra repħit u banki pjazzamenti. Ġunata ta' jibaw, kalli zumal ta' jibinu koll, għax ma kalli zumal ta' jibinu ma ta' jirbaħi xta' Jien, għax xoll, zumal ta' jibinu, ta' jirbaħi xta' t t Ekba mitmet, kummit mim minna għdubju kienu importanti u kola l max smaj li dan il ġagmanis biex il-axħa u fidritta finali għamella taktijaw. Bat wara għazimmel tajab għafna, għazimmel li s-tajbas għanni. Kxiftu l-axħar mitteju għazimmel kienadu maħali u għamel dritta tajab. Minn għadha tibda l-luġiħta għasissa l-għodni għad biex id-deċidi l-min sej suq fil-finali. Naraw narawada, mbat narawada, għadha, xie uħroċ. Għurja wek jerġaj siri t-tini tentativ tal-din il disa t-ġrija wek għal-bidu għal-din il-disa ġrija għal incident fl-ewel start taħħa għal dak li kien zimel bil-numru 8 għawek, mela bil-numru 1 san isibu il-debutant Arno dell'Est, 2 N-fantin bil-numru 3 Everest Dodville, erba' Abrigo Dubuji bil-numru 5 Jurit Mikke Sisu, 2 Filira, 2 -e parteċipanti numru 10 Gvanting Indika u 10. French Gold u ma sitta l-parteċipanti ta' din il-li reservata l zwimel tal-klassi Gold fuq distanza ta' mila u bidu tajjeb għal dak li huwa il-numru erba Abrigo Dubuxi minn dakli li huwa Jurit li aktar veloċi minnu għati prova jihu il vantaġġa u fl-ewel metri ta' din il-li tiġrija xilu jgmur juritmik sisu fuq u min minn Abrigo Dubuxi un bat għanna l dakli huwa Arno dell-Est fil-tilet pozizjoni jemmek fil post jitħol gvanting indika ma naħda barati għandu l-French Gold un bat uh, insibu f'dik għal-ordni l Enfantin, kif kellu Everest Dodville biex bekk kif qegħdin taraw f'din it tiġija l-ewwel metri qegħdin komplu jaraw lil Juritmik Sisu illi il-kmant minn dawk li huma propju l zimel Abrigodu Buġi pjazzat wara kif ukoll Arno dell'Est li jinsab bħalissa jokkupa il barra t-adaun i-kvanti gindika i-segwi f-dika lordni madwar il-ħames pożizzjoni mbagħad għandna l French Gold li qed javanza mal naħata barra ta' dawn ikbandik indika is-segwi l-ordni madwar il-ħames pozizjoni mbagħad insibu emmek l-enfantin, kif dan zbimu l dejjem f'din għal-ordnija u fazi tal-tġrija u għadajem juritmik sisu li għatandu il-vantaċ minn dak li huwa emmek il-zimel abrigo dubuġi French Gold u Arno dell'Est minn Gvanting Indica u dak li huwa enfantin jibda l-attak ta', ta, ta Gvanting Indica li jitla tlita fuq il-naħata barra f'din il-fazi tal-tġrija.

Lill-Jurit Miksisu u Kevin Xiverrasa u li daħal iż-zimel tijaw fuq din fl-axar 200 metru minn Abrigo, Dubuġi u Arno dell-Est li għat javvanza tajem mal naħta arrejla l-dik il-tini pozizjoni u jurit Miksisu u għek li għidel ser johroċ rebbie. Jurit Miksisu minn dak li huwa Arno dell-Est, Abrigo, Dubuġi u Gvanting indika li għal u fil pozizjoni u si f'din Rebħat mur għal Unit Mixis u Zimel illi domina mill-bidu sal-axħar din il-tiġrija tal-klassi għoda u għekki disa wahda tana tal-program biex bekk jirne xilu joħroċ rebbi u kol minn dak li juwa Arno dell-Est Abrigo Dubuxi u għvanting indika. Għonajdu it-tini tlu kien ujħed pozitif għal dan il-Zimel fej mort u d u bħajt għoddim. d-dim. ewel għamil t Kero l-lum naħseb kondeċis li dan nżime fejn is soltu narawk t-parki għahut għalla fl-ħar parti t-t-t-ġrija l lum kon deċijs li t-mur għoddim. Għie, għie n-niċiet lesnin dajem najt għun soħgħu għoddim, għu x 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 tibdaw kol l-10 tal-program, tiġrija oħra rezervana zwimel tal-klassi gol fejn għawek għanna 10 partecipanti bin 1 Avaroš, 2 and 3 Brage, Hindo bin numru 4 Dragon Rouge, Hamsa, Prince in One, 6 Kati Sark, Didi Star b'numru numru 8 Drake, mittini filira numru 10 Da Vinci Bond, 10 Forma de Blarie, 1640 metru għaldin din l-ħar tal-program tana l għawek edin naraw il-bidu juwa Prince One, xilu jmur fuq u dima għek l-ewel fazi tal-tinċinja biex man naħata waraħi simmin l-ewel l-Avarox segwiti dawn minn dak li juwa DD Star palissa jokkupa it-tilet pozizjoni da Vinci Bond et jisib l-spazju biex jitla tajjeb wara dar il-leaders b'dak li juwa Mel Bidrejk zim l-lizom il-ħames pozizjoni jemmek għal Jonathan Spiteri bat wara dawn insibu l-Brage Hindo segwiti minn forma deblari kifu kol Dragon Rouge li isegwi kif naħat ta' tal grup kif dan iż-żimel, din l-axħar nistaw id-wek 1100 metru ta' din tġrija fuq u dim dejjem Prince in One minn dak li juwa Didi Stalli, tanta xorti hitla mal naħa ta' barra tal-lider għek din l-ewel fazi tal-tġrija Bavaroċ zom il-pokit ta' wara l-lider fil-tilet pozizjoni wara għandu li jem l-Da Vinci Bond minn dak li juwa Melbi Drake e bat ikomplu emmek Brage Hindo li jokkupa il-ħames, set sit pozizjoni, wara għandu dejjem li l-dak li mek il zwimel propju forma deblari kifu ukoll Dragon Rouge kif issa dawn Zwimel edin qegħdin l-aħħar 60 metru ta' din it Prince Prince One taħt pressjoni minn DD Star imbagħad għandna lil Avarox li s du maħela xej wara dar il-leader minn dak li Mel Melbi da Vinci Bond u forma deblari li t-kompletila tajjeb hemmhekk madwar is sit pozizjoni qed jivvanza wkoll minn għatta wara jiprova Dragon Rouge kif dawn ta' qudiem edin fil dritta finali bi' Prince One u sissa isegwi mija u mannaħta barra di star al kemjider li għandu il-veloċitanista unajdu għek biex imurfo u dim polgalja e tizom warax l-Avaroċ ta' il-Baldakino li però pero sip il-ftuħ biex jamel l-attak finali ti di star minn Prince One u Avaroċ di star u Avaroċ għawek flakħar mitmetro mitmetu di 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 star emmek i kolosni ta' biex uħallin spazju l-Avaroċ u jkun Avaroċ il-johroċ finalmente rebbieke Avaroċ dawk li prinzen Princeton One mbaħt rajna l zwimel palmuma mek Melbi Drake da Vinci Bond u forma de blari jissiltu għal pozizjoni jittawara pero il-rebħa kienet wahda netta għal noel il-baldakino permezz per mezz ta' dak li juwa il-zimel avarox il-joroċ Rebbi għawek fl-ħartiġrija tal-program tan-allum. 6-2-7 skualifikati. No nifiru li kaldin it-tin tal-ġurnata, it-tilet wahda ta' ħavarox matul din s-sena, <pet> irridu najdu illi ħavarox ir nexilu għawnek jisir l-ewel zime <uno> uh -Oh. li jakwista din s-sena t-tilet rebħa. Proset, proset vera kol ta' dan il succes ħavarox ki mistenni ħafna minnu l-lum, beda fost il-favoriti maħabba rebħi il-li kellu u ma dizappuntaċ forma tajba ħbarox zama jinih l-istessu. kellu bżon nifem, jibqa dil-forma. ċaġa dwar it-tġrija, no, ovvjament dejt bin numru t tlaqt fit-tillet post tal-ħafna ħin, fit-tillet pozizjoni, pero konta fl-Zimel kellu reazzjoni tajba lejn l-axħar. Zimel jibda, kellu numru tajjeb, jgħu Zimel naflaħni posti tajjeb. Kienem Zimel u dimi tajjeb u ħatti ċans minn